Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Ġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Kemm aħna xogħtina tajba li qegħdin hawnhekk u li qegħdin niċċelebraw l-Ewkaristija. Illum infakru il-15 dera tal-Madonna ġewwa Lourdes. Qegħdin fix-xahar ta' Marzu u x-xahar ta' San Giuseppe se nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħ Sajmin Galja. Qabel ma nieħdu sehem fil-Quddiesa jew naħarfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Inti li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniela. Inti li tmutarina fuq is-salib Kristu ħniela. Inti li ġajf taħtilna triq tas-sema mulej ħniela. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għatina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għal paċi tagħna u li l-Knisja tiegħek tqimek ferħana fis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Bin Sira. Min ħares il-liġi ikun qed jagħmel kotra ta' offerti. Min ħares il-kmandamenti jagħmel sakrifiċċju ta' sliem. Min ipatti l-ħniena l-ħniena ikun qed iressaq offerta ta' qmuħ. U min jagħmel karità ikun qed joffri sakrifiċċju ta' tifħir. Joġob lil mulej min iżomm il-bot mill-ħażen. Waħallas għal dnubietu min jibqa' il-bot mill-inġustizzja. Tidirx quddiem il-mulej bidejk vojta, dan kollu għandu jsir minħabba il-kmandament. L-offerta tal-ġust tikkonsagra l-artal biż-żejt u l-fwieħa tagħha titla' quddiem l-oli. Is-sakrifiċċju tal-ġust jilqgħu il-mulej u t-tifkira tiegħu ma tintesix. Għati ġieħ lil-mulej bidejk miftuħa u toffrix bitqanqiġ mill-bikri. Kulotja tiegħek għatija bil-ferħ u għati l-għexur tiegħek bil-qalb. Għati lill-loli skont ma tak u b'qalb kbira skont ma ssib fidejk. Għax il-mulej irrot lura u ħalsek 7 darbiet aktar. Tippruvax ix-xaħmu għax ma jilqax dak li toffrilu, bisserraħx rasek fuq is-sakrifiċċju inġust, għax il-mulej u imħallef u ma jħares lejn l-uċuħ. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali ngħidu flimkien lil min jimxi fis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Iġimow il-ħbibi qudiemi li jagħmlu patt miegħi fis-sakrifiċċju. Iħabbru smewwiet il-ġustizzja tiegħu għaliex Alla nnifsu jagħmel il-ħaq lil min jimxi fis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Isma' poplu tiegħi għax se nitkellem, Iżrael għax se nixed kontrik, jiena Alla tiegħek, ma nċanfrekx għas-sakrifiċċji tiegħek. Il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi lil min jimxi fis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Għati l-Alla s-sakrifiċċju ta' ratti l-ħajr u rott lill-loli l-wedid tiegħek. Min irrott lis-sakrifiċċju ta' ratti l-ħajr dan isebbaħni. Min jimxi fis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Lil min jimxi fis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Infaħrek missir sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja, alleluja,
Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien qabeż Pietru qal lil Ġesu: Tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Qallu Ġesu: Tassew ngħidilkom li fost daw kollha li minħabba fija u l-Evanġelju iħallu lil darhom jew lil ħuthom jew lil ommhom jew lil missierhom jew lil uliedhom jew l-għelieqi tagħhom, ma hemm ħadd fosthom li minn issa f'din id-dinja stess ma jirċevix għal mid-dar biktar djar, aħwa, subien u bniet, ommijiet, ulied u għelieqi flimkien ma' persekuzzjonijiet u l-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. U ħafna li huma tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Naħseb li l-kol kemm aħna nistgħu naqblu li fl-Iskrittura hemm ħafna paġni li ninsewhom spiss. Jaħarbulna, ninsewhom. Waħda minnhom naħseb hija din il-paġna tal-Vanġelu. Aħna għamilna dan is-sagrifiċċju, aħna ġejna hawnhekk x'ħan jieħdu issa. Dik li qal Pietru l Ġesu. Tajjeb aħna ħallejna kollox u ġejna warajk issa. X'ħan jieħdu aħna? Kultant niltaqgħu ma' nies li jgħidulek le ma mhux nisma' quddiesa, ma mhux għal quddiesa, jien ikolli ħafna x'nagħmel, ikolli ħafna faċendi, irid noħroġ bil-kelb, irid. Kemm aħna buluħux, kemm aħna buluħ. Ara ftejt il-kelma ta' Ġesu. Tirċievi għal 100 darba iktar. Tiċċajta. Mur poġġi l-flus il-bank u ħajtuk 100%. Ara Ġesu. U l-kelma ta' Ġesu ma tqarraqx ta' mhijiex weda flajru, hija vera l-kelma ta' Ġesu. Ġesu ipatti bil-100 fil-wieħed. Kemm aħna xortina tajba, kemm aħna xortina tajba. Kemm għandna xi nkunu kuntenti meta nagħmlu xi sagrifiċċju anke għal Ġesu. Ara. Interessanti ħaġa waħda biss f'din is-silta. San Mark iżid kelma differenti ftit mill-Evanġelisti l-oħra flimkien ma' persekuzzjonijiet. Ara, mhux kollox plain sailing, mhux kollox faċli, le mhux hekk. Jirċievi għal 100 darba iktar djar, aħwa, subien u bniet, ommijiet, ulied u għelieqi flimkien ma' persekuzzjonijiet u l-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. Il-persekuzzjonijiet kważi qed jgħidilna hawnhekk huma parti mir-rigal ta' Ġesu. Tistennix li kollox ikun bla diffikultajiet? Le, bil-persekuzzjonijiet biex is-sagrifiċċju tiegħek ikun imsoffi. U la qed nitkellem fuq is-sagrifiċċju, għandna l-ewwel lezzjoni sabiħa ħafna ta' binsirak. Illum qegħdin naqraw l-aħħar siltiet, illum l-aħħar ġurnata ta' żmien matul is-sena. Tajjeb biex is-saħħa kilban bin rejt. Nibdew ras ir-Randan, nibdew iż-żmien ta' Randan, imbagħad żmien il-Għid, imbagħad nerġgħu naqbdu iż-żmien ta' matul is-sena wara żmien il-Għid. Binsirak illum qed jgħidilna is-sagrifiċċju. Ara, min iħares il-liġi ikun jagħmel kotra ta' offerti u min iħares il-kmandamenti jagħmel sagrifiċċju ta' sliem. X'sagrifiċċju ħadd toffri lill-Alla? Ara dolgħod ġejna biex noffru s-sagrifiċċju tal-quddiesa. Forsi għamilna xi sagrifiċċju żgħir ukoll biex ġejna.
biex ħriġna mid-dar, forsi ħallejna affarijiet. Ma jimpurtax. Ara, anzi, Alla. Sagrifiċċju xkejken x'inhu? Min ipatti l-ħniena għal-ħniena ikun qed iressa offerta tal-qmuħ u min jagħmel karità ikun qed joffri sagrifiċċju ta' tifħir. Ara binsierek qed jgħidilna x'sagrifiċċji nistgħu nagħmlu lill-Alla. Niċċaħħad ftit jien biex jidher aktar Alla. Ara s-sada jekk Alla jrid nibdew il-mixxa tar-Randan u waħda mill-affarijiet is-sagrifiċċju niċċaħħad ftit. Issa narawha ftit għada, għaliex insum għax nagħmel sagrifiċċju. Il-ħajja tagħna hija bħal karozza, x'tiswa karozza sabiħa taħdem tajjeb jekk ma jkollix brejkijiet. Dan huwa s-sagrifiċċju, dan huwa s-sawm li nkun kapaċi niċċaħħad ftit għax ejja ngħidwa kif inhi. Dak li nħobb jirbaħni, ikaxkarni, jassalni kultant. Allura rrid ikolli l-brejkijiet. Il-karozza mhux biżżejjed tkun taħdem tajjeb, mhux biżżejjed tkun sabiħa, mhux biżżejjed tkun nadifa, mhux biżżejjed ikun fiha l-petrol. Ma jkollix brejkijiet ma tiswa xejn. Hekk in-nisranità. Mingħajr ftit sagrifiċċju, mingħajr sawm, mingħajr kontroll tagħna nfusna. Ma nkunu niswew xejn l-aħwa, ma nkunu niswew xejn. Bensierak, tidhirx quddiem il-mulej bidejk vojta? Dan kollu għandu jsir minħabba l-kmandament. L-offerta tal-ġust tikkonsagra l-altar taż-żejt u l-friħa tagħha titla' quddiem l-għoli. L-aħħar ħaġa, is-sagrifiċċju taf xi jfisser? Tagħmel sagrifiċċju biex aħna insiru sagrifiċċju li jogħġob lill-Alla. Mhux biss sagrifiċċju ċkejken iċċaħħad minn xi ħaġa, dak tajjeb u importanti għal ħajja nisranija. Inkella nitkaxklu mal-wied, mal-kurrent. Imma le insiru wkoll sagrifiċċju. Aħna stess insiru sagrifiċċju li jogħġob lill-Alla. Kif l-aħħar mill-aħħar kienet il-ħajja ta' Ġesu. Sagrifiċċju li jogħġob lill-Missier. Kif qed fil-bidu tal-qudies, allura qed nifakru l-15-il dehra tal-Madonna ġewwa Lourdes. F'din id-dehra kien hemm ħafna nies miġburin, eluf, min jgħid 10,000, min jgħid 20,000. In-nies bdew jinġabru mhux biss mill-Lourdes, manki minn bnadi oħra. Kien hemm min mar bil-lejl kmieni filgħodu biex jitlob quddiem il-grotta. Ara kif għadhom jagħmlu n-nies illum, anke f'nofsa lejl. Immorru quddiem il-grotta jitolbu quddiem il-Madonna. Ejja, kien hemm ħafna sigurtà f'din id-dehra, kien hemm ħafna pulizija mxerdin kullimkien anke fuq l-għoljiet li ma jmux jiġri xi ħaġa. Bernadette ġiet eskortata minn żewġ soldati armati, daħlet minn qalb il-folla, marret fil-grotta, niżlet għall-kubtejja u bdiet titlob. U għadet hemm titlob sija. Imma n-nies innutaw li minn wiċċha jixel u mill-ġessi tagħha kienet qed titkellem ma' xi ħadd li tħobb mal-Madonna. Wara dik is-sija Bernadette qamet u ħarġet il-barra mill-għar. U n-nies baqgħu dalużi ftit. Għal istennew xi miraklu, stennew li tgħidulhom xi ħaġa, stennew. Bernadette ma qalet xejn. Imma ġraw żewġ affarijiet. Il-mirakli li kienu jsiru bl-ilma li ħafret Bernadette, li ħafret għalih Bernadette, baqgħu jsiru. Il-popolarità baqgħet tikber. Id-dehra li jmiss tkun fil-25 ta' Marzu issa, fil-Lunzjata.
l-appuntament mal-Madonna ikompli. Ħani għafawnek nitolbu l-mulej illum biex jatina d-dawl ħalli mux biss namlu sagrifiċċju imma nkunu sagrifiċċju li joġob lilu. Alla tagħna huwa Alla fidelu ġenerus li jpatti għaliex kien sagrifiċċju magħmul b'imħabba. Fidi kbira nitolbuh ngħidulu mulej kebbes fina n-nar ta' mħabbtek. Għal-ġenituri sabiex jifirħu meta inti ssejjaħ lil xi wieħed jew waħda minnhom minn uliedhom għal ħajja konsagrata lilek u lill-aħwa fil-Knisja nitolbu. Mulej kebbes fina n-nar ta' mħabbtek. Għal dawk li għandhom fidejhom l-ekonomija tal-pajjiżi sabiex l-egoizmu ma jsirx ir-regola li tmexxi r-rapporti ekonomiċi bejn pajjiż u ieħor nitolbu. Mulej kebbes fina n-nar ta' mħabbtek. Għas-saċerdoti u l-persuni konsagrati fi kriżi sabiex jiftakru li fil-mixja tagħhom wara Kristu għal qadi taħuthom isibu ħafna aktar milli ħallew warajhom nitolbu. Għalina l-koll impenjati fl-imħabba sabiex ngħixu bit-tama tal-mulej li għandu jerġa' jiġi fil-glorja nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li nożżu l-kelma tiegħek u nimmeditawha u nħalluha tibdel il-ħajja tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej għal-ruħ Simon Galja biex tinsaħ tijietu kollha u twaslu fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk mulej għal-Papa. Għadni kif smajt l-aħbarijiet, ma tantx kien tajjeb il-Papa, tajjeb nitolbu għalih biex il-mulej jagħtih il-faraġġ u l-għajnuna li għandu bżonn. Nitolbu għal-morda kollha. Xi saċerdoti li huma morda, nitolbu kollha għal-rabatna morda, parruċċani fil-komunitajiet tagħna. Nitolbu għalihom biex il-mulej jagħtihom l-għajnuna li għandhom bżonn. U nitolbu kollha għal dawk li jduru bihom. Biex il-mulej jagħtihom il-paċenzja u l-faraġġ ukoll li għandhom li jkollhom bżonn fil-ħajja ta' kuljum nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li huma benefatturi tagħna. Rabatna, benefatturi, ħbiebna. Llum qegħdin niċċelebraw l-aħħar jum tal-Karnival. Nitolbu biex il-mulej iħares lejna bil-ħniena u ma jħallix li ħafna nies jintilfu fl-aljenazzjoni ta' dan il-Karnival nitolbu. Nitolbuk għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom, nitolbu mod speċjali għat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna, nitolbu għal katekisti, nitolbu għall għalliema. Mulej Ġesu berikna jent nitolbu. U Alla li fibnek Ġesu Kristu siedna, inti turina t-triq li twassalna għandek, għatina nitolbuk li nkomplu mixja ferħana warajk, sa ma naslu biex nitennew bid-dera tal-glorja tiegħek fis-sema, fejn inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla inti tatina l-ġid tal-art biex minnu nġibulek l-offerti tagħna. U inti tilqaħħom għax taf li aħna nofruhomlok bħala għaddejja mogħtijina s-servizz tiegħek. Fil-ħnina tiegħek għamel li bħalma dawn l-offerti jiswew ta' mertu għalina quddiemek, hekk ukoll insibuhom ta' ġejt biex niksbu il-premju tas-sema. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejt tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu siedna. Għalhekk nissibu mal-qtajja tal-anġli u b'fer kbir intennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis mulej Alla tal-Eżerċitu. Fisem il-mulej osanna fil-ħoli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarra mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Simon Galja li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-Magħmudija miet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben talla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti f'ismewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apposti tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għadajr lid-dinja dan il-ġisem u t-tem għaddis tiegħek eħlisna metijiet ikollhom minn kull ħadd żomm minn fidillejn il-kmandament tal-lejla għad mellek. Dan l-ħaruf talla, dan u li jneħħi id-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Jenu bil-wifa bħala ringrazzjament ta' wara tal-bin ngħidu flimkien, glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Tmajtna mulej blik li salvana, is-sagrament li bieħ fil-ħnina tiegħek tajjixna fuq din l-art. Fit-tieba tiegħek għamel li permess tiegħu ikollna sem fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta vamarjiet li talbitna l-Madonna minn dan is-santwarju nofruhom għal persuni li nixtiequ għal min nixtiequ aħna, l-okkażjoni li nixtiequ aħna, talbiet li nixtiequ nagħmlu għalina nfusna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħażtek fuqna dejjem żomm. Qabel ma nispiċċaw il-quddiesa, ħanejt il-ħsieb tal-lum ta' San Ġusepp, qegħdin fix-xahar ta' Marzu llum ir-raba' jum, is-suġġett huwa it-taħ kejs. O San Ġusepp tiegħi, meta ġejt imsejjaħ Betlehem biex tinkiteb flimkien mal-Verġni Marija, fittixt fejn toqgħod u ma stajtx issib. Kellek għalhekk fl-eqel tax-xitwa tinġabar magħha ġewwa qar tal-annimali. U kif jien allura infittex il-kumdità u l-għana? San Ġusepp għamel li jiena ninfired ta' bilħaq mill-ġid kollu ta' din l-art. It-taħriġ tal-lum, il-fjuret tal-lum, niċċaħħad minn xi ħaġa. Talba, għażiż tiegħi San Ġusepp, għamel jiena nħobb is-sagrifiċċju u t-taħkis. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Slim għaliko Verġni mqazza, intliedert li l-Bernardina ġewwa l-grotta minn tal-Lourdes biex imħabtek hemm turina. Ave, Ave, Ave Maria.